Il-fatt li s-servizzi finanzjarji saru wieħed mill-pilastri tal-ekonomija Maltija ma seħħx b'kombinazzjoni iżda grazzi għal Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi fl-1994 iddeċida li jaħdem qatih fuq dan is-settur għal ġid tal-poplu Malti u Għawċi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu f'okkażjoni tal-14 edizzjoni tal-Konferenza ta' Finance Malta fejn insista li snin ilu l-Partit Nazzjonalista wera viżjoni kbira u rnexxielu jibni dan il-qasam fuq pedamenti sodi ta' fiduċja, kredibilità u reputazzjoni impeccabbli li kellu pajjiżna dak iż-żmien. Madana kollu saħaq li huwa proprju għax il-Gvern Malti rnexxielu jitlef dawn it-tliet elementi li il-Financial Action Task Force poġġietna fuq il-Grey List. What we have now today is unfortunately the lack of all these three. And this is what we need to start addressing as soon as possible. And it is trust, credibility, and then we get back to the reputation that Malta deserves. Bena Grech sostna li biex Malta terġa' tikseb ir-reputazzjoni li verament jixraq ilha biex il-pajjiż jerġa' jiġi fdat fuq livell internazzjonali hemm bżonn laqda lil mill-politika partiġana. Wassaħaq li l-Partit Nazzjonalista offra lit tal-biberija l-Gvern ta' Roberta Bela anke permezz ta' sejħa għal Task Force iżda sissa il-Prim Ministru baqa' jistina rasu. We offered our full support and collaboration. This has to be the way forward, the bipartisan approach to gain back credibility. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-oppożizzjoni semet l-stakeholders ewlenin ta' dan is-settur fil-waqt illi għal darb'oħra reġappella lill-Gvern Laburista sabiex jippubblika r-rapport tal-FATF għaliex bl-informazzjoni disponibbli għal kulħadd ikun jista' jaħdem flimkien u jimxi fl-istess direzzjoni. Bena Grech sostna li f'pajjiżna hu bżonn ta' bidla mhux biss fil-persuni iżda fil-mentalità u jrid ikun hemm irrieda politika li dan il-kambjament iseħħ sabiex bekk kulħadd jimxi b'eżempju. Politicians in Malta contributed to this situation. So we have to all now make sure that we are on board and we show the country, we show its people that we want to change the way we all operate. Fil-waqt illi il-kellima tal-Oppożizzjoni għall-Iżvilupp Ekonomiku u l-Industrija Kristi De Bono saħqet li pajjiżna jinsab f'perjodu kruċjali relatat ma' dan is-settur, partikolarment għal fatt illi pajjiżna spiċċa fuq il-lista l-griża, fatt illi qatt ma kellu jseħħ. Dan għal De Bono ma kienx xi żball, iżda kien kawża ta' gvern li baqa' ċass bil-kriminalità f'daru. Madankollu hija saħqet li tinsab konvinta li dan is-settur jista' jerġa' jqum fuq saqajh b'serjetà jekk l-oppożizzjoni flimkien mal-gvern u r-regolaturi jaħdmu id fit għal għan uniku dak tal-ġid tal-poplu Malti u Għawċi.